L-Aġenzija Infrastructure Malta għaddejja b'xogħlijiet fuq il-proġett ta' titjib tas-sigurtà tul iż-żewġ karreġġjati tal-bypass tal-Imrieħel u t-titjib tal-junction eżistenti li twassal għal qasam industrijali. F'dan il-proġett se jkunu introdotti sistemi ta' kontroll ta' vetturi li jtulu 4.5 km fuq iż-żewġ naħat ta' triq. Il-kalverts miftuħa tul il-karreġġjata li tieħdok lejn nofsinhar ġew imsaqfa u fuqhom ġew introdotti 800 metru ta' modijiet ġodda. Infrastructure Malta qed tibdel u tejjeb ukoll ma' 940 metru ta' pajpijiet biex ittaffi il-problema tal-arar f'din iż-żona. Permezz ta' dan il-proġett se jsiru wkoll mill-ġdid l-uċuħ tat-toroq taż-żewġ karreġġjati fil-bypass tal-Imrieħel. Wara li tlestgħu x-xogħlijiet ta' tqaxxir tal-asfalt preżenti, it-triq se terġa' ssir b'żewġ tipi partikolari ta' asfalt waqt li se tkun installata sistema ġdida ta' dawl fit-toroq fuq iż-żewġ naħat flimkien ma' sinjali ġodda tul il-bypass. Fl-istess ħin Infrastructure Malta qed tibni mill-ġdid it-triq biswit il-bypass tal-Imrieħel fejn anke se ssir installazzjoni ta' storm water culverts. U għamilna sistema ta' stormwater. Din hija area li kienet bati meta kien hemm ikun hemm ammont ta' xita u ħadna l-opportunità li nagħtu upgrade lill-stormwater system biex innaqsu l-inconvenient u l-pressures ta' dawn l-ilmijiet mill-akwati.